xi qabel ħalli Merħba, sinjuri, s-sib fil-axija shooter ta' s-sib dejjem ikonna l-mistieden speċjali, tal-lum speċjali. Tawwalx ħantuk il-ħin. Tlaqna. Ivan, l-ewwel mistoqsija, meta tisma' l-kelma familja, x'inhi l-ewwel ħaġa ġik f'moħħok? Issa minn familja niftakar meta kont żgħir li dejjem trobbija tajba u llum il-ġurnata li missier naħseb li t-tfal tiegħi dejjem tajthom l-aħjar li stajt. Issa, jien naf li meta kont żgħir kellek daqsxejn issues tajjeb, imma jien naf ta' dik l-età. Kont immaġina ħata salfej wasalt illum il-ġurnata. Le qatt ma kont nobsor, naf li stajt nasal x'imkien imma ħadd ma kien jemmen fija, għal ċerta nies jiena bniedem li stajt imur noqgħod niġbor id-dazbin jew affarijiet hekk għax ma kontx irid inkompli skola. Però llum il-ġurnata naħseb wasalt fejn xtaqt minn l-ebda ċertifikat ma x'istejt jien. Huwa l-ikbar ċertifikat. Fajnom biex ma jixkel moħra fajnom. Kieku kellu jinħadem il-film tiegħek. Min taħseb forsi jekk milli nafu anke kbar ta' għandu jagħmel il-parti ta' Ivan Gaffiero. Alright, fela. Tgħidix Brad Pitt Malti li tkun ġifieri. Malti fela naħseb li kieku kellu jagħmel l-istorja tiegħi nażel lil Jamie Cardona, ma nafx għaliex imma nażel lilu. Żgħir għażlu. Żgħir, bindu kont żgħir, ma tabdejt nikber. Ta' ikun il-premier jidher itfall minnu. Sewa. Issa, inti prezentajt ħafna affarijiet tul ħajtek sewa. Tina moment umoristiku li ġralek. Jien nżambilek u Ma darba kont qed nippreżenta u vera qabdiet niżaqqi. Jiena meta nċita ruħi taqbadni ħafna zaqqi. Zaqqi tuġani. U tipo rrid inkompli nippreżenta u kelli nkompli u qabditni vera zaqqi. Jiena niftakar waħda ta' Father Christmas. U ta' Father Christmas, ovvja, vera. U ta' Father Christmas ħawat waħda minn tiegħi jiena ġifieri u għatlu li Father Christmas għadek trit. Le, għatlu għadek trit oħra. Għallini għaddejt minn oħra, kelli modella ta' 60 sena, issa xarilu u meta prezentajta li nisa t-rum għada trit. Ma jirrit najdu għada trit modella u nara s-sala kolla titħaq. Għada trit, nizzal il-for. Mela, Ivan, meta tara li kien nifsek fuq il-television? Tħobb, tarak jew hekk isek tista'. Qabel kont vera niddejja, leħni kien idejjaqni kont narani jikraħ, kont nara kollox qabel. L-ewwel ġurnata taħseb drajt li l-nifsi u kontent dak li jien. Issa kull ma jonqos nidrawk aħna. Wara ħseb 31 sena ħseb drawni issa. Ekku, nizzel. Isma' għal tul ta' żmien ukoll tagħmel programmi li mhuwiex daqshekk tad-daħ umoristiċi wkoll tajjeb. Kien hemm xi messaġġ ta' xi ħadd partikolari tista' tgħid missek hekk. Ifhimni, u għadni sallum nagħmel programmi serji għax għadni nagħmel sallum il-programm fuq l-istazzjon tar-radju. Però l-iktar li tajdek x'nażel li ndaħħaq jew serju, nażellek serju għaliex nażel serju meta kont żgħir kont inħobb insegwi ħafna programm Problemi tal-Qalb kien ikun preżentat minn Silvio Parnis, llum għadu x'magħna u nixtieq nimxi f'dik it-triq tiegħu jiena dik it-twibija li kellu l-qalb tad-deb. Għamilt minn kollox, pageants, programmi, X Factor, ximis. Naf li mhux ħanamilha, imma xi darba nixtieq nippreżenta l-Eurovision Song Contest, imma ma naħsibx. Isma' ta' x'qalbek, ta' jiena narak, waqqa. Issa, inti tħossib ukoll kif semmejt tajjeb daw il-modeling contests, insomma, differenti. U forsi xi ħaġa li ġieli smajt in-nies jikkritikaw fuqha hija li inti ma taqbadx biss il-modelli biex nagħmlu hekk dawk li kulħadd jafhom politika. It-top il-full. Imma jkunu mdaqsin, ikunu beta kbira. Għaliex ħassejt il-bżonn li toħloq dal-kategoriji? Mela, jiena fil-ħajja xtaqt li nagħti ċans il kulħadd. Fil-ħajja nemmen li mhux biss meta tkun irqiq sabiħ, imma kull persuna għandha sabiħ tagħha. Mod speċjali meta nagħmel tal-plus sizes inħobb li ntaqma l-karattri tagħhom, għandhom karattri sbieħ, wiċċhom sabiħ. Għandi ħafna nies ta' l-ikbar modella li għandi għandha 82 sena jiena, reġa' twildet mill-bidu tħossa li dak li xtaqet tagħmel f'ħajjitha qatt m'għamlitu u llum qed tagħmlu. U allura għala lew. Fil-qosor għax kważi wasanna, inti magħruf għall-pożittività tiegħek. F'ġura ta' ħażina ta' dwejja x'tagħmel? Meta nkun naqra mdejjaq, kulħadd ikun naqra mdejjaq imur waħdi fejn il-baħar, imur jekk jisni vera l-kwit biex ma ndejjaqx il dak li jkun, imma mbagħad nerġa' nara dik xi ħaġa kera li għaddej minna, nagħmilha xi ħaġa sabiħa u ngħid minna tallimt, u allura nibqa' pożittiv. Ħadd tispiċċa b'di tajjeb, ħadd tkompli li dis-sentenza. Il-ħajja qasira wisq biex
toqgħod tinkwieta, tagħtik kas in-nies, x'jgħidu n-nies, allura kompli kun dak li int u mxi l-qoddim. X'mantuk medalja u bew saħadik. Daqsek, din għalik, dik waħdet. Kif spiċċajna hawnhekk, Ivan, din għalik, il-bisa għax ħaqek u grazzi tal-ġit u l-positivita li twassal. Lek tixtieq xi ħadd iħor Ivan, ibatun.